111 il-membru tal-Forzi Armati ta' Malta irċivew kumpens finanzjarju jew promozzjoni fuq parir tal-Kummissjoni li nħolqot bilan li tinvestiga inġustizzji fl-Armata. Il-Kummissjoni kienet fdata bix-xogħol li tinvestiga l-menti minn membri tal-Armata li jmorru lura għal żmien ta' amministrazzjoni preċedenti. L-Armata ġixxiet fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni f'dawk il-każi li kienu meqjusa bħala ġustifikati. Kelliem għall-Ministeru tal-Intern kien kwotat jgħid mit-Times of Malta li l-każi ġustifikati laħqu 62% tat-total tal-ilmenti mresqa. Il-Kummissjoni tmexxiet mill-eks kmandant tal-Forzi Armati Morris Kalleja. Fi frar li għadda l-bord ingħata terminu ieħor sabiex ikun jista' jinvestiga każijiet li jmorru 7 snin lura. Dan hekk kif qabel ingħata l-estensjoni, il-bord kellu istruzzjonijiet biex jirċievi l-menti li jmorru lura sa 5 snin. Il-Bord tal-Inġustizzji fl-Armata li waqqaf il-Ministru Manuel Mallia kien l-ewwel bord tal-Inġustizzji li ħoloq il-Gvern preżenti.